L-eks deputat mexxej Laburista Joe Brincat qed jinsisti li l-Prim Ministru Robert Abela għandu jsejjaħ vot ta' fiduċja fih fost it-tesserati tiegħu. Dal-appell wasal wara li saru diversi allegazzjonijiet li qatt ma kienu miċħuda li Robert Abela qiegħed jaffaċċja kriżi interna fit-tmexxija tiegħu. Bi Brincat f'artiklu pubblikat fit-Torċa saħaq li mhuwiex għaqli li l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla jinbidlu f'referendum dwar jekk il-Laburisti jridux lil Abela jew le. Tant kemm hija reali l-kriżi li għandu Robert Abela li Joe Brincat qed jgħidu li dan il-vot iservi ta' opportunità sabiex b'mod surreali il-mexxej jikkampanja għas-simpatija qalb il-Laburisti. Fatt li storikament fih dan il-Partit Laburista huwa mingħajr preċedent. It-tnejn filgħodu staqsejna lill-Ministru Ġottjen Abela jekk jaqbilx ma' dak li qal Joe Brincat. Bil-Ministru jirreferi għal Brincat bħala opinjonista. Joe Brincat huwa opinjonista u jiena napprezza li għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, ma irrispondejtek naħseb. Ma taqbilx m'dak li tgħidu? Irrispondejtek. Fl-aħħar jiem Joe Brincat tefa' wkoll pressjoni fuq Robert Abela sabiex jagħmel U-turn oħra u jerġa' jdaħħal il-Rożien Kutajer lura fil-Partit Laburista. Dan kif Brincat ma qabilx mal-mod kif Abela ittratta lil Kutajer. Issa wara din il-pressjoni Brincat qiegħed jisfida lil Robert Abela biex imur għal vot tat-tesserati. Wara li mis-surveys riċenti ħareġ fil-beraħ li l-popolarità tal-mexxej Laburista minn xahar għal ieħor qiegħda tkompli tonqos.